il-Mediterranean Maritime Fuel Hub, settur ekonomiku għal pajjiżna illi minnu ċert u deċiżi u żgur li ħanaraw illi jrendi miljuni ta' flus fis-sena għal poplu Malti u Awċi. Din hija niċċa ekonomika li mhux ser tħalli pressjoni fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. Mhux ser tħalli pressjoni żejda fuq il-popolazzjoni Maltija u Awċija. Dan huwa s-settur ekonomiku ġdid li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista u li huwa parti minn viżjoni li tattira niċeċ ekonomiċi ġodda mingħajr ma jagħmlu pressjoni żejda fuq il-popolazzjoni u l-infrastruttura tal-pajjiż. Bell-Xbox jispjega li wieħed mis-servizz l-aktar importanti u meħtieġa mill-vapuri huwa l-bunkering, però bħalissa dan huwa limitat għal fuels tradizzjonali. Din il-proposta qed tissuġġerixxi il-ħolqien ta' terminal tal-LNG offshore possibilità anke ta' fuels oħra fil-futur, billi jintuża propju parti minn Hertz Bank. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, Alex spjega wkoll kif din l-industrija se tiġġenera miljuni fl-ekonomija. Huwa stmat li mal-ewwel 3 snin li jiġi operabbli dan il-proġett, din l-industrija ser tkun qed tiġġenera madwar 450 miljun euro fl-ekonomija ta' Malta. Dan is-settur huwa kruċjali, kompli jgħid Alex li hemm referenza għal proposti tal-enerġija li ġew imnedija din il-ġimgħa fejn il-kontijiet tad-dawn joqsu b'medja ta' 30% u jingħata anke appoġġ l-għaqdiet volontarji, każini, entitajiet bħad-Dar tal-Provvidenza, NGOs, il-bdiewa u anke ir-raħala. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista me referenza wkoll għal fatt li wara 13-il sena it-tanker tal-LNG għadu fil-bajja ta' Marsaxlok. Iżda nista' nħabbar hawn illum illi dan it-tanker tal-gass illi hemm ġewwa l-bajja ta' Marsaxlok ser jitneħħa kompletament u joħroġ il-barra mill-bajja fejn isir propju dal-investiment ġewwa Hertz Bank. Dan għandu żewġ vantaġġi. L-ewwel wieħed li jitneħħa l-periklu ta' dan it-tanker mill-bajja ta' Marsaxlok u kif ukoll issaħħaħ is-sigurtà tal-provista. Din hija miżura oħra li ġiet studjata u formulata flimkien mal-esperti. F'din il-konferenza l-kandidati Van Castillo spjega kif eluf ta' bastimenti jgħaddu viċin Malta u fil-preżent sfortunatament dan it-traffiku jibqa' għaddej għax mhux isib il-fuel li għandu bżonn, però dan il-ħabb se jkun wieħed li jista' jadatta għal fuel li jintuża kemm preżentament kif ukoll fil-futur. Spjega wkoll li grazzi għal din il-miżura se jkunu qed jinħolqu diversi impjiegi ġodda u opportunitajiet ġodda lill-operaturi tal-bunkering b'miri speċifiki għal kull sena. Aħna għażilna li nagħtu nifs ġdid lil din il-settur biex nimxu l-qoddim b'serjetà, baqal u b'viżjoni ċara. Il-kandidat Oliver Chin minnaħa tiegħu spjega li dan il-proġett huwa mibni fuq 3 pilastri: floating storage unit, single point mooring fejn tqabbad il-vapur mal-baħar u jdur kemm idur ma jkollux problemi, flimkien ma' subsidiary pipeline li jagħti kapaċità li titħaddem il-power station u li fuq kollox tagħmilha possibbli li jitneħħa it-tanker. Dan dejjem b'benefiċċju ambjentali kbir. Mhux ħajkun hemm impatt fuq l-ambjent iktar mill-vapuri li hemm issa, l-ispill speċjalment jekk ikun ammonja jew ikun hydrogen dak jiddekomponi mal-ewwel u jekk ikun LNG dak jitlaq, però m'għandniex residenti mad-dawra. Jiġifieri hemmhekk ħankunu qed nipproteġu sija l-ambjent lokali fl-immedjat, sija residenti u l-ambjent kollu. Waqt din il-konferenza ntqal ukoll li fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jippreżenta aktar setturi ekonomiċi ġodda.